Fil-budget tħabbar li n-nolla s-servizz ta' trasport pubbliku li se jibda jopera mis-sena d-dieħla se jiqpa l-istess, madankollu s-servizz se jkun aħjar. Il-Gvern se jinvesti 23 miljun euro bħala Public Service Obligation lill-operatur biex ma jsirux l-iżballi li saru minn gvern preċedenti. Sabiex il-prezz tas servizz ta' trasport pubbliku jkun dejjem aktar affordabbli, qed tkun infassla kampanja b'investiment minn fondi Ewropej li tippermetti skont fuq il-prezz tal-biljetti. It-traffiku se jkun ikkontrollat aħjar permezz ta' sistema ta' kameras imwaħħlin f'postijiet strateġiċi. Se jibdew jintbagħtu messaġġi fuq screens impoġġija apposta biex is-sewwieqa jkunu gwidati aħjar minn fejn għandhom jgħaddu. Ġenituri ta' tfal li jmorru fi skejjel privati jew tal-Knisja bit-trasport li joffru l-iskejjel se jibbenefikaw minn tnaqqis fit-dħul tax-xabli tagħhom, dan sa massimu ta' 150 euro. Public-Private Partnership bejn Transport Malta u grupp ta' żgħażagħ se jippermetti l-ħolqien ta' database li tagħmilha possibbli għal persuni jiftehmu biex jużaw l-istess karozza jekk ikunu sejrin fl-istess destinazzjoni. Karozzi li jkun fihom aktar minn 3 persuni se jkunu jistgħu jużaw bus lanes u jipparkjaw f'żoni riservati għalihom. Se titkompla r-rifużjoni ta' VAT imħallsa fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi bejn Mejju u Diċembru 2004. Dawk li jaqilbu l-vetturi għall-autogas se jirċievu 200 euro, skema li se tkun estiża wkoll għal vetturi kummerċjali. Se tingħata wkoll rivużjoni ta' 15% fuq il-prezz ta' roti u roti mekkanizzati. It-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq quad bike se titnaqqas, filwaqt li se titneħħa dik fuq muturi vintage. Minħabba li apparat tal-kostruzzjoni jista' jikkawża traffiku, il-Gvern se jkun qed jirrevedi r-rati mħallsa biex dawn jintużaw fl-inqas żmien possibbli.